Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista l-Iksborġ għal il-Konvenzjoni Nazzjonali tal-Partit Nazzjonalista se sservi biex jingħata spazju miftuħ lil femizz u l-esperjenzi ta' kulħadd fejn mal-esperti l-ideat jinbidlu fi proposti u Malta tkun imħejjija biex tilqa' l-isfidi tal-lum billi ssib is-soluzzjonijiet ta' għada. Fil-ftuħ tal-Konvenzjoni Nazzjonali bit-tema Malta l-qudiem, Dr. Borġ qal li l-konvenzjoni hija mibnija fuq 6 temi. Malta kif nafuha, Malta li tgħix sew fiha. Ġid li tassew jilħaq lil kulħadd. Komunitajiet b'saħħithom, gvern li jieħu ħsiebek, Malta l-istalada u għawdex fil-qalba tal-viżjoni nazzjonali. Ir-rimarka li dawn it-temi għandhom iservu bħala assissin għal dialogu bi proposti li waslu għal programm ta' ħidma li ma jservix biss għal elezzjoni iżda l-futur tal-pajjiż. Dr. Borġ argumenta li f'dawn iż-żminijiet li deskriva bħala bisfidi, il-Partit Nazzjonalista jrid ikun ambizzjuż u jaħseb mod kuraġġjuż biex isib is-soluzzjonijiet. Spjega li din il-konvenzjoni mhix eżerċizzju ta' diskors bejn il-politiċi, iżda proċess serju ta' smieħ, diskussjoni u bini kollettiv li jinvolvi individwi, komunitajiet, negozji, għaqdiet volontari u trade unions. Dr. Borġ għal il-Partit Nazzjonalista jrid ikun lest li jkun fil-gvern biex imexxi b'responsabbiltà u fi kliemu ma jkuntantax bl-status quo iżda b'ħidma msaħħa bi programm elettorali b'saħħtu li jindirizza l-isfidi u li jwieġeb għal ħtiġijiet tal-lum u ta' għada. Esprima tama li l-Konvenzjoni Nazzjonali sservi biex titfassal politika li verament wassalna l-qudiem, igwidati mill-valuri ta' rispett, il-kuraġġ u t-tama. Appella lil kulħadd biex jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista li jinbena pont bejn il-viżjoni u l-azzjoni biex titħaddem politika min-nies għan-nies.